ħanaddu għal-tina qari maħut minn Mattew. Illum nikkonkludu il-diskors twil illi Ġesu ta' mill-lolja ta' Żebbuġ. Tiftakru meta saqsewh dwar it-tempju u Ġesu tomqatax għalhom dak it-tempju ħajaqa'. U baqa' ikellimhom dwar ir-ritorn tiegħu u issa jikkonkludi d-diskors tiegħu. Imma meta bin il-bniedem jiġi fil-glorja tiegħu u l-anġli kollha miegħu, imbagħad se jpoġġi fuq it-tron glorjuż tiegħu. Se jinġabru qudiemu l-ġnus kollha. U se jisseparahom minn xulxin bħalma r-raj jissepara n-naċ mill-mos. U se qiegħed in-naċ fuq l-yemin tiegħu u l-mos fuq ix-xelluk. Imbagħad is-sultan se jgħid lil dawk fuq l-yemin tiegħu: ejjew intom l-imberkin ta' missieri, irtu s-saltna ippreparata għalikom mill-pedament tad-dinja. Għax kont bil-ġuħ u tajtuni x'nikol, bil-għaġġ u sqejtuni, kont barrani u lqajtuni, għarwien u libbistuni, imrat u żortuni, kont fil-ħabs u ġejtu għandi. Imbagħad se jwiġbuh il-ġusti billi jgħidu: Sid, meta rajniek bil-ġuħ u tmajniek jew bil-għaġġ u sqejniek, u meta rajniek barrani u lqajniek jew għarwien u lbisniek, u meta rajniek marradi jew fil-ħabs u ġejn għandek. U s-sultan wieġeb u se jgħidilhom: tassew ngħidilkom, daqskemm għamiltu dan ma' wieħed mill-iżgħar fost ħuti għamiltuh miegħi. Imbagħad se jgħid ukoll dawk fuq ix-xelluk itilqu minn qudiemi misħutin fin-nar l-etern preparat għax-xitan u l-anġli tiegħu. Għax kont bil-ġuħ u ma tajtunix niekol, bil-għaġġ u ma sqejtunix, kont barrani u ma laqajtunix, għarwien u ma libbistunix, marradu fil-ħabs u ma żortunix. Imbagħad se jwieġbu huma wkoll billi jgħidu: Sid, meta rajniek bil-ġuħ jew bil-għaġġ jew barrani jew għarwien jew marradi jew fil-ħabs u ma servejniekx? Imbagħad se jwieġibhom billi jgħid: tassew ngħidilkom, daqskemm ma għamiltux ma' wieħed minn dawn l-iżgħar lanqas ma għamiltuh miegħi. U dawn għad imorru fil-kastig etern, mal-ġusti fil-ħajja eterna. Amen. Id-dar fil-Ċina għandna kalendarju u fih nżommu l-appuntamenti: sptar, dentist, hairdresser, minn kollox. Kultant nimmissjaw xi wieħed, ma jimpurtax, ma tkunx waqt id-dinja. Però hemm appuntament illi ma nistax nqiegħdu fil-kalendarju u appuntament l-aktar importanti illi nista' biss nħozzu f'qalbi u niftakru f'moħħi. Illi jiena u intom ukoll u kull bniedem għad iridu nagħtu kont ta' nafusna lil Alla. Appuntament illi Ġesu hawnhekk jiżvolġih u anke jiddeskrivjulna kif se jsir. U l-imħallef maħtur minn Alla għalina jiddeskrivi l-ġudizzju b'mod grafiku. Hija xenarju fejn għandek raj qed jifret in-naċ mill-mos illi tibqa' din indimenticabbli, din ix-xena li jpoġġu qudiemna teħel f'moħħna. U hekk għandu jkun illa għaliex bħalissa l-aħwa qegħdin ngħixu f'dinja illi hemm ħafna affarijiet li ma jiftehmux, ħafna tgerfix, ħafna konfużjoni, vera? Il-mul qed jgħidilna biex nagħmlu t-tajjeb, imma ħafna drabi min japprezza nkunu għamilna magħhom. Kif jgħid fl-Ekklesjasti: itfa' ħobżok fuq l-ilmijiet, li ma tagħmel sens, titfa' l-ħobż tiegħek fuq l-ilmijiet ħadd titilfu. U mbagħad jgħidlek wara ħafna jiem jerġa' jiġi għandek. U dak huwa ġudizzju. Dak li tkun għamilt Alla jroddulek. U l-istess ħaġa Mosè fi żmienu vaża lin-nies miġbura madwaru għalilhom: dnubkom isibkom. Jiġifieri bħalissa ħafna nies qegħdin jafġu u jikkalpestaw il-liġi ta' Alla u jaħsbu li ħajilsuha. Tajjeb jagħtu każ għal Mosè: dnubkom għad isibkom. Jiġifieri d-deċiżjonijiet u l-emejjel kollha li qegħdin nagħmlu minn ġurnata għall-oħra, ġimgħa wara l-oħra, dawn għandhom konsegwenzi eterni. Dak li nagħmlu fiż-żmien se effettwana radikalment għall-eternità kollha.
Ġesu hawnhekk qed jagħti din id-deskrizzjoni tal-ħaq finali li l-Knisja mill-bidu dejjem stqarret li jiena nemmen fil-ġudizzju. Ġesu se jirritorna propjament biex jagħmel ġudizzju mill-bnedmin. Meta ġie l-ewwel darba il-bnedmin għamlu ġudizzju minnu salbuh. Issa is-sultan renjanti se attwalment jiġġudika lilna u bir-raġun. Għaliex kif qegħdin ngħidu bħalissa il-tajjeb mhux dejjem huwa rikonoxxut, il-ħażen li jagħmlu l-bnedmin ħafna drabi jgħinhom biex javvanzaw u jerġa' aktar il quddiem. Wistin ta' Ippona darba għala vera laqat il-musmar fuq rasu kif ngħidu bil-Malti. Fejn jgħid hawn biżżejjed ġustizzja fid-dinja biex nifhmu li Alla huwa ġust. Imma m'hawnx biżżejjed ġustizzja fid-dinja biex nifhmu illi għad ikun hawn ġudizzju fl-aħħar jum. Ekku. Għad ikun hawn ġudizzju fl-aħħar jum. Ġesu jarrafna lura fuq liema bażi se nkunu ġudikati. M'hemmx fiex tinfixel. L-emejjel tagħna x'inkunu għamilna. U x'se jkun ir-riżultat xi wħud innotaw kif Ġesu jaqsam l-umanità f'żewġ kampijiet kbar. Xi wħud il-ġusti u nnifsu jsejħilhom il-ġusti jitlu f'lena dejjema, mentri l-oħrajn l-inġusti imorru għal kastik etern. Din hija r-rivelazzjoni ta' Alla l-aħwa. Ma konniex naslu weħidna biex nippruvaw nindovinaw jew naqtaw xemm fil-futur lest għalina, għax kieku nagħmlu hekk ikun nażgħu moħħna, xi wħud jgħidulna li la tmut tispiċċa u ssir trab. Xi wħud jgħidulna li terġa' titwielet f'ħajja oħra, reinkarnazzjoni. Għandna ħafna opinjonijiet. Irridu nifhmu li Ġesu il-verità u li huwa l-verità nnifsu jgħidilna illi finalment l-umanità se tkun maqsuma fit-tnejn. Xi wħud se jitlu fil-ħajja eterna, oħrajn fil-kastik etern. Din il-ferqa jew id-diviżjoni. Bħalissa l-umanità ħallata ballata. Il-ġusti jitħaltu mal-inġusti, tajbin mal-ħżiena, is-sikrana mal-qamħ, tajjeb, però għad ikun hemm din id-diviżjoni. Illi allura rridu ngħidu u naħsbu ħanħares jew se niftakar x'għad jiġri fil-futur biex dan influenzani kif għandi nġib ruħi bħalissa. Ġesu għarrafna se jiġri biex nitlu fil-linja tajba u ħajjitna tkun tirrifletti il-fiduċja u l-alleanza tagħna lejh is-sultan il-kbir li miegħu għandna x'naqsmu. Ġesu isejjaħ lin-nies tal-Alla il-dawk li Alla ġibet lejh u ħaffrilhom u tom ħajja ġdida bħala naċ tiegħu. Sikwit il-Bibja tiddeskrivi l-fidili bħala naċ. Naċ, il-naġa bażikament hija stupida, annimal stupidu u tajjef. Naġa mingħajr raj ma tfendix vera. Hija stampa sabiħa tagħna kemm aħna niddependu mir-raj tagħna. David qallu s-sit war-raj tiegħi. Xemmen qosna xi midnif merati ħadru u l-bqija. Il-fatt ukoll illi qiegħdna fuq il-lemin tiegħu, dan huwa l-post ta' unur u ġieħ. Bħalma Ġesu preżentament qiegħed fuq il-leminija tal-Majestà fl-ogħla smewiet minn fejn qed jinterċidi għalina. Alla taħ l-ogħla post immaġinabbli fuq il-leminija tiegħu. Hekk ukoll Ġesu qatt jara fil-dawk li huma tiegħu. U bla żball, bla falliment, jaf min għandu jmur fuq il-lemin tiegħu u dawk li għandhom imorru fuq ix-xelluk tiegħu. Ġesu jsejħilhom ukoll l-imberkin ta' missieri. L-imberkin ta' missieri dawk li sabu favur quddiem Alla. Din il-barka tikkonsisti filli il-fidili jirċievu l-wirt ta' saltna tismewiet. Is-saltna li hija mogħtija mhux biss bħala il-premju għax hija penġuta fl-iskritta bħala premju mogħti lilna. Imma wkoll bħala wirt minħabba ir-relazzjoni salvivika li aħna ngawdu ma' Ġesu Kristu.
Ir-rabta tagħna li għandna ma' Ġesu aħna fih u fina tiggarantilna illi iva se nirċievu finalment dan il-wirt mingħand il-Missier. Irtu s-saltna, ismgħu sewwa, ippreparata għalikom minn qabel il-pedament tad-dinja. Jasaltna li Alla diġà iddetermina u diġà jagħtiha il dawk li huma tiegħu. Ġesu darba li d-disċipli għalilhom tibżawx merħla żgħira. Toġobni din. Merħla żgħira għalilhom. Għax oġbu l-Missier li jagħtikom is-saltna. Ejja il-favur tal-Alla li jagħti s-saltna li hu prepara mill-eternità għal dawk illi hu iridhom illi jarfu l-imħabba tremenda tiegħu lejna l-bnedmin. Hija għotja mingħand il-Missier. Galatin 4:7 jgħidilna għalhekk issa intom li emmintu l-Vanġelu ma tkomx aktar il-sira imma sirtu ulied adottivi u la darba ulied ukoll werrieta permezz ta' Alla. Werrieta! X'ħanirtu is-saltna eterna mingħand il-Missier grazzi għal ħidma salvivika ta' Ibnu Ġesu Kristu. Din is-salvazzjoni allura tnixxi mill-grazzja sovrana u ħiesa tal-Alla. Grazzja sovrana. Alla jagħti l-grazzja tiegħu lil min iritu, lil min skont l-oġba tiegħu. Titu 3:5 ma jħalli nebda dubju. Alla salvana jgħidilna mhux minħabba l-opri li kollna minna fil-ġustizzja iżda skont il-ħina tiegħu. Ġifieri ma nistgħux nużaw dan ix-xenarju tal-ġudizzju finali biex nagħlmu illi l-bniedem salva bl-opri tajba tiegħu. Għax Pawlo qed jinnega jgħid Alla salvana mhux minħabba l-opri li kollna minna fil-ġustizzja. Ma salvana skont il-ħniena tiegħu. Salvana mhux għax ħaqna. Difatti Ġesu f'Luqa 17:10 kelma tot ħafna għal dawk li jaħsbu illi jistgħu bil-ħila tagħhom joqorbu li Alla u anke forsi jisforzaw il-Alla li għandu jsalvhom il għaliex għamlu biżżejjed. Ħadmu biżżejjed. Ġesu jgħidilna meta tagħmlu l-ħwejjeġ kollha kmandati lilkom mhux nofshom jew kollha jew kważi kollha, meta tagħmlu l-ħwejjeġ kollha kmandati lilkom imiskom tgħidu aħna l-sira bla fejda. X'jiġri bla fejda? Il-sira ma niswewx. Il-sira ma niswewx. Għamilna biss dak li konna obbligati nagħmlu bħala bnedmin aħna. Meta nagħmlu il-rieda kollha talla, nistgħu ngħidu għamilt dmiri. Ma għamilt xejn speċjali, għamilt dmiri. Almenu dinja il-fema ta' Sidna Ġesu. Għamilna biss dak li konna obbligati illi nagħmlu. Is-salvazzjoni allura jirċevuha dawk in-nies illi il-mulej innifsu għażel għalih innifsu qabel ma sar il-ħolqien. Saltna ippreparata mill-pedament tad-dinja. Prova qawwija illi isalvaw min isalva mhux mertu tiegħu imma skont id-deċiżjoni tagħna. Deċiżjoni tajba, misterjuża wkoll ikolli ngħid ta' Alla. Mir kun Alla u Missier Sidna Ġesu Kristu, Efesin 1:3, illi berikna fi Kristu Ġesu b'kull barka spiritwali bħalma għażilna fih qabel il-pedament tad-dinja sabiex inkunu qaddisin u bla teba qudiemu. Fl-imħabba ippredestinana biex insiru ulied adottivi tiegħu. Is-sors, ir-raġuni, il-għala hawn nies jsalvaw hija l-imħabba predestinanti ta' Alla il-Missier. Rridu nżidu ngħidu però illi dawn in-nies illi għad ikunu fuq il-lemin tas-Sultan il-Kbir, magħrufa minnu bħala niesu, dawn il-mifdija jingħarfu min huma minn issa. Jingħarfu
mill-lemejja li jagħmlu u d-direzzjoni ta' ħajjithom. In-nies ta' Alla avolja għadhom f'did-dinja mexjin f'ċerta direzzjoni illi jekk inti pereżempju tosserva Kristjan mhux għal ġurnata waħda, ħanamlu għal xahar. Jurik f'liema direzzjoni miexi, u jurik xi ħobb, u jurik x'inhi l-ambizzjoni tiegħu f'ħajtu, u jurik il-motiv x'qed isuqu l-qudiem. Pawlu jitkellem dwar dan fl-ittra lir-Rumani, kapitlu 2, vers 6, fejn jgħid illi Alla tirot lil kull wieħed skont l-opri tiegħu. Eżattament bħalma Ġesu jiddeskrivi l-ġudizzju finali. Lil dawk li bil-perseveranza, jiġifieri minn ma jaqtaw qalbhom, bil-perseveranza fl-għamil tajjeb ifittxu l-glorja u l-unur u l-immortalità Alla jagħtihom il-ħajja ta' dejjem. Huma nies li mexjin f'ċerta direzzjoni. Id-direzzjoni fuqanija huma f'pellegrinaġġ lejn Sion biex niftehmu. F'pellegrinaġġ bħarsithom l-esmewiet. Imma l-dawk li huma egoistikament ambizzjużi u ma jobdux il-verità, imma jobdu l-inġustizzja, jkun hemm rabja u għadab. Hemm nies ukoll li tarafhom minħabba illi l-verità ma jistmawiex. Jagħmlu l-verità li nfushom u huma wkoll ambizzjużi egoistikament. L-ambizzjoni tagħhom hija x'jistgħu jdabbru, x'jistgħu jakkwistaw għalihom infushom. Juruk li mhux qed jgħix was-saltna Alla. Bħalma qal Ġesu fittxu l-ewwel is-salta ta' smewiet u l-għajxin ġust qudiemu. Pawlu jkompli jgħid dwar dan in-nies li jkun hemm tribulazzjoni u dieqa għal kull ruħ ta' bniedem li tagħmel ħażen kemm tal-Lud kif ukoll tal-Griegi, imma glorja u nur u sliem il dawk kollha li jagħmlu t-tajjeb, kemm il-Lud l-ewwel kif ukoll il-Griegi għax quddiem Alla m'hemmx parzjalità. Alla ħajimxi bil-fer ma' kulħadd u ħanarġa' ngħid l-istil ta' ħajjitna min issa jurik f'liema direzzjoni qegħdin mexjin. X'jiddistingwi l-ġusti mill-inġusti, il-ħżiena mit-tajbin. X'jiddistingwi lil-uliet Alla minn uliet ix-xitan. Meta ngħid uliet ix-xitan, Ġwanni l-Apostlu jużad il-frażi ta' ma tnajar il-ħadd. Hemm nies li Alla jafhom bħala wliedu u hemm nies li Alla jiddiskrivihom bħala uliet ix-xitan. X'jiddistingwihom? Emilhom. Narġa' ngħid, emilhom. Galatin 6 vers 8 jgħidilna milli min jiżra għal laħam, ġifieri biex jissodisfa l-kilba mid-dimba tiegħu, il-passjonijiet mid-dimba tiegħu, min laħam jaħsad il-korruzzjoni. Imma min jiżra l-ispirtu, mill-ispirtu jaħsad il-ħajja eterna. Pawlu qed kull darba il-Bibja qed penġilna da' żewġ kategoriji ta' nies. Illi preżentament hemm xi wħud li mexjin fit-triq id-dejqa, oħra mexjin fit-triq il-wiesa. Hemm xi wħud li ifittxu li jogħġbu lil Alla, hemm xi wħud li jfittxu li jogħġbu lilhom infushom. Meta kont għadni żagħżugħ, kont naqra ħafna letteratura tan navigators kienet sabiħa, kienet letteratura ntiża biex tagħmlek dixxiplu ta' Ġesu. U kien hemm sentenza li weħlet fil-memorja tiegħi jew aktarx f'qalbi u kienet tgħid hekk ara. Iżra ħsieb u aħsad azzjoni. Iżra azzjoni aħsad drawwa, iżra drawwa aħsad karattru, iżra karattru aħsad destin. Ta' min jirrifletti fuqha di. Għax qed jgħidilna illi il-ħsieb jiġifieri jiena kif qed naħseb dwar Alla? Kif qed naħseb dwar x'ġara fuq il-Kalvarju? Kif qed naħseb dwar l-infern u l-ġenna? Qiegħed inwarrabhom bħalli kieku huma ta' importanza ta' xejn? Jew dak il-ħsieb qed iwassalni għall-azzjoni, għax dik l-azzjoni ripetuta tagħmel fik drawwa. U d-drawwa tagħmel fik karattru u l-karattru jagħmel fik ipoġġik fid-direzzjoni ta' destin tajjeb.
Dan il-talim l-aħwa ovvjament mhux kontradittorju għal predestinazzjoni. Alla ippredestina il-dawk li għandhom ikunu werrieta tas-saltna eterna tiegħu. Fl-istess ħin il-Bibbja titfixklux hawnhekk. Fl-istess ħin il-Bibbja tindirizzana u tgħidilna illi għandna nagħmlu is-sejħa u l-għażla tagħna ċerti għalina nfusna. Kif? Billi jiena nimxi fit-triq id-dejqa. Billi jiena infittex nkun segwaċi, dixxiplu fidil ta' Ġesu. Għaliex li jagħmel differenza huwa xi ħaġa konkreta. X'in xi ħaġa konkreta? L-emil tagħna raġa' ngħid. L-opri tagħna. Il-fidi tagħna ma tidirx vera. Il-fidi ma tidirx. Il-fidi hija dispożizzjoni fil-moħħ, fil-qalb, hija dispożizzjoni ta' afdar, il-qalb jiena minn qalbi qed nafda mhux fejn nifsi. Imma qed nafda fis-sakrifiċċju finali li Ġesu qed naqfu l-Kalvarju. Hemmhekk biss insib il-maħfra tad-dubieti. Frattant bl-opri tal-ħniena li nagħmlu dawn li jirriżultaw mill-fidi tagħna, dawn l-opri jidhru. U tinnutaw li Ġesu fix-xenarju li penġielna tal-ġudizzju. Li l-ġusti ma jgħidilhomx intom emmintu fija mela intom idħlu. Imma jagħtihom katalgu sħiħ ta' x'għamlu f'ħajjithom illi juri illi verament kienu qegħdin jafdaw fih. Dik hija l-kwistjoni kollha. Ara, jekk tiġi fuqi u tgħidli jiena nemmen fi Kristu, onestament ma timpressjonanix. Imma jekk narak tgħix għal Kristu minn ġurnata l-oħra, mbagħad dik storja oħra. Kulħadd kapaċi jgħid jiena nemmen. Qed tifhem, Ġesu li tgħidilna qisu li dik il-fidi tagħkom tkun fidi illi taħdem bl-imħabba. Fidi illi testendi li anfisha għal proxmu ta' madwarkom. Il-ġusti mela se jirtu l-glorja eterna mhux minħabba il-modrija u l-imħabba li jkunu rew. Imma għax is-sewwa tagħhom ġej minn qalb trasformata, minn qalb mibdula, dak li Ġesu jsejħlu it-twelid mill-ġdid li qed julna l-Ispiritu Santu f'rispons għal tnedija tas-saltna. Bħala evidenza konkreta Ġesu isemmi l-emil ġust tagħna. L-emil ġust tagħna. Bħal meta fil-qorti l-imħallef jew il-maġistrat jew forsi wkoll il-ġudikanti li jkun hemm. Kif se jaslu għad deċiżjoni inti x'innoċenti jew ħati? Min x'għamilt? X'għamilt? U jekk għandna prova, jekk għandna evidenza biżżejjed se taħel. Emilek jikxfek. Hija daqshekk sempliċi. Mhux kull min jgħidli sit se jidħol fis-salta smewwiet. Kulħadd kapaċi jgħidha sit. Imma min jagħmel ir-rieda ta' missieri fil-ju fis-smewwiet. Mattew 7 vers 21. Dan huwa l-iskop tal-ġudizzju universali. Il-ġudizzju fl-aħħar jum. Alla jagħtina turija ċara illi ħadd mhu se jkun kapaċi jilmenta, jew jipprotesta, jew jappella is-sentenza tas-sultan il-kbir li huwa omnixxenti u li jaf il-qalb tagħna u jaf l-emil tagħna. Alla jagħtina din il-dimostrazzjoni li l-ġusti huma ta' bilħaq ġusti. Ara x'għamlu matul ħajjithom. U l-inġusti huma ta' bilħaq inġusti. Għax ara x'magħmlux. Xi wħud għandhom il-kont tagħhom rikk u mimli, oħrajn huma falluti. Mela, jekk issalva dan bil-mertu ta' Kristu waħdu. Jekk tintilef, ħtija tiegħek. Nifhmu għadin? Jekk issalva bil-mertu ta' Kristu waħdu. Jekk tintilef, ħtija tiegħek waħdek. Mela.
Is-salvazzjoni hija abbażi tal-grazzja biss. Alla ħas naħsbu xort oħra. Għax imbagħad ħankunu qegħdin nibnu fuq it-tafal. Salvazzjoni hija bbażi tal-grazzja divina biss. U taslinna permezz tal-fidi fi Kristu. Mentri il-ġudizzju li għada l-appuntament li għad irridu nwettqu aktar l-qudiem, il-ġudizzju huwa bbażi tal-opri tagħna. Li inevitabilment juru dawn l-opri x'insarfu u x'ma nsarfux. X'aħna u x'maħniex. L-aħwa, għandikom żewġ paradigmi jew żewġ modelli ta' kif inhu ppreżentat il-Vanġelu illum il-ġurnata u ilu ppreżentat hekk issa għal mijiet ta' snin. Naħseb jiena kemm ilu li der fostna Ġesu Kristu issib min jemmen hekk u min jemmen differenti. Aħna l-Protestanti nemmnu li aħna salvati bil-fidi biss fi Kristu waħdu. M'hemmx taqliq, m'hemmx riserva we mean it. Salvati permezz tal-fidi biss fi Kristu waħdu. Meta u appena l-individwu ġenwinament jafda fi Kristu, Alla jaħfirlu u jiġġustifikah. Min dak il-mument ukoll, dak il-bniedem maħfur, mod il-ħajja ta' dejjem jibda jgħix fi qdusija għal Alla, għal bqija ta' ħajtu. Dik hija il-fema konsejt tagħna, il-fema tal-Apostlu Pawlu. Fir-Rumani 3 vers 120 jgħid li aħna nżommu li l-bniedem huwa ġustifikat bil-fidi apparti mill-opri tal-liġi. Iddaħħal x'għamilt int jew x'beħsibek tagħmel. Aħna ġustifikati, Alla jgħodna bħala ġusti, Alla jilqana, Alla jagħmilna paċi miegħu bil-fidi apparti mill-opri tal-liġi. Il-Kattoliċi Rumani jaħsbuha xort oħra. Jgħidu li biex issalva irid ikollok il-fidi, ċertament. Trid tagħmel l-opri tajba. Trid tipparteċipa fis-sagramenti u trid tagħmel tpattija personali. Illi għalina huwa skandlu il għaliex il-mistoqsija li tiġina mill-lof moħħna għallu Ġesu m'għamilx biżżejjed, ma pattiex biżżejjed Ġesu. Meta Pietru jgħidilna li hu nnifsu refa' dnubietna f'ġismu fuq l-għowda biex aħna mejtina għal-dnub ngħixu għall-ġustizzja. Bil-ġrieħi tiegħu intom kontum fejqa. U l-ġust miet minflok l-inġusti biex irassaqna li Alla. Ġesu il-fidwa tiegħu wettaqa' suċċess jew le? Il-Kattoliċi jgħidu li trid tagħmel il-tpattija personali. Imbagħad meta tagħmel dak kollu Alla jġustifika kemm dik il-ġustifikazzjoni tista' titlifa'. Jekk tagħmel dnub mejjed titlifa', terġa' tqer, Alla jerġa' jiġġustifikak. Ovvjament terġa' tagħmel id-dnub, allura għandek revolving door diħel u ħireġ salvat daqqa m'intix, salvat m'intix, u skont kif tmut imbagħad wieħed jittama l-aħjar. Da mhux Vanġelu. Dan huwa tgerfixa. U qed ngħidlek bl-ikbar serjetà. Katekizmu tal-Knisja Kattolika paragrafu 1459 jgħid il-midneb wara li jkun tneħħilu dnub ikun għadu ma kisibx saħħa spiritwali sħiħa, irrid jagħmel xi ħaġa aktar. U din hija l-bużillis meta qed jgħalmu illi ma nistgħux inserħu totalment u kompletament fuq il-ħidma ta' Ġesu Kristu. Il-midneb irid jagħmel xi ħaġa aktar biex jipatti għal dnubietu. Jena ġismi xewk xin naqra dan. Irrid jagħmel xi ħaġa aktar biex jipatti għal dnubietu, irrid ipatti b'mod adatt jew iħallas id-dejn ta' dnubietu. Din it-pattija nsejħula tewba jew penitenza. Ġifdak li qegħdin nagħmlu fil-fema tagħhom, dak li qegħdin nagħmlu aħna huwa sem da parti tagħna biex finalment insalvaw. L-aħwa jekk il-Kattolċi għandhom raġun
Mesta nitilqu minn hawn issa stess u morru lura minn fejn ġejna. Jekk aħna għandna raġun, jekk l-Evanġeliċi għandhom raġun, kemm għandna għalfejn impoġġu l-karti fuq il-mejda u ngħidu wara di s-sitwazzjoni. Din hija r-realtà. Dak li din ngħidu, jekk aħna għandna raġun huma għandhom tort. Jekk huma għandhom raġun, aħna għandna tort. Mhux aħjar niddeċiedu u tkun impenjat biżżejjed biex taraf x'inhu l-Evanġelju illi Pawlu jgħid li huwa l-qawwa tal salvazzjoni ta' kull min jemmen. Ta' kull min jemmen. Ta' kull min qed jafda fi Kristu. U tant nafdaw fih illi l-opri li nagħmlu matul ħajjitna u nieħdu pjaċir nagħmluhom fil-ġudizzju Ġesu jgħidilna itlu fis-saltna preparata likom mit-tissis tad-dinja. Għax kont bil-ġuħ tmajtuni, bil-għaġ sqejtuni, fil-ħabs ġejtu żżuruni, għarwin libbistuni. U ħajdu mulej, meta minnek miegħek? Il-ġusti jkunu sorpriżi. Isom, maħsudin, servejnik? Kif servejnik? Għax ma nkunux qegħdin nafdaw f'dak li qegħdin nagħmlu aħna. Dak li nagħmlu spontanjament, nagħmlu bil-ferħ, nagħmlu bi-gratitudni għal Alla li xeħet il-ħarsa tal-ħnina tiegħu lejna. Dan huwa servizz ġenwin li huwa umli u għalina ma jimpurtanix inkunux rikonoxxuti jew le. Nagħmluh għax nagħmluh f'isem Kristu. Il-mitlufa però, meta Ġesu jixlihom u jgħidilhom kont bil-ġuħ u ma tmajtunix fil-ħabs u ma ġejtux iżżuruni. Ġifieri kienu nies indifferenti. Jimportom biss minnhom infushom. Qed tifhem? Jgħixu għal infushom. Dawn jippruvaw jiddefendu lil infushom. Għara xejn il-bniedem qami fid-dnub jipprova jiddefendi lilu nnifsu quddiem is-sultan il-kbir. X'ardità u x'arroganza trid tkun. Meta jgħidulu meta ma servejnikx. Bħalli kieku kontejx magħna Ġesu ta' Nazaret. Konna nservuk. Imma qas biss iltqajna miegħek dak it-tip ta' raġunal banali. Kif jgħid Blaise Pascal. Pascal darba qal hemm żewġ kategoriji ta' nies fid-dinja. Hemm il-ġusti li jgħoddu li nfushom bħala midinbin. U hemm il-midinbin li jgħoddu li nfushom bħala ġusti. U ħaf issirilkom. Fl-ewwel seklu, apparti Ġesu ovvjament, naħseb Pawlu l-Apostlu kien il-bniedem l-aktar qaddis, l-aktar dedikat għal Alla vera, l-aktar li sofra maħabba l-Evanġelju. U x'qal dwar innifsu jiena l-ewlieni fost il-midinbin. U għala mhux ma kienx qed jibblafja. Għala għax ħass fih nifsu li hu mitneb. Mentri nies oħra mitlufa kif jirraġunawlek, ma nobgħod il-ħadd jiena. Qed tifhem? Nfakkarkom fil-kantun, anke l-kantun ma jobgħod il-ħadd. Qed tifhem? Ġesu ma jservix x'mamilx, servi l-okkażjonijiet, l-opportunitajiet li kellek biex isservi lill-proxmu tiegħek, partikolarment lil-ħuti jgħidilhom. Ġifieri nies dixxipli tiegħu ma jkunx għamluh miegħu, mhux vera. Dawn l-iżgħar fost ħuti, innotaw l-għoża. U kemm fajnejn Ġesu aħna prezzjużi. Aħna prezzjużi, mixtrijin bid-demm imprezzabbli tiegħu. Dawn l-iżgħar fost ħuti. Matteo 10 Ġesu jgħid ukoll illi min jilqa' lilkom u qed ikellem lill-apostli meta bagħthom ixandru. Min jilqa' lilkom jilqa' lili. U min jilqa' lili jilqa' dak li bagħtni. Min jilqa' profeta f'isem ta' profeta għad jirċievi premju ta' profeta. U kull min jisqi wieħed minn dawn iż-żgħar tazza ilma kiesaħ. F'isem ta' dixxiplu tassew ngħidilkom żgur mhux se jitlef il-premju tiegħu.
Ġesu jinnota mqar affarijiet żgħar insinifikanti illi nagħmluhom għas biss nippretendu xejn. Ma titlifx il-ħlas jew il-premju tagħhom. Kristu jidentifika magħna il-fidili tiegħu. Dawn ħuti, dbatijietna huma dbatijietu. Kif nittrattaw ma' Kristjani oħra partikolarment hija evidenza konkreta x'fehma għandna dwar Kristu. Kif qed nittratta lill-aħwa? Qiegħed nestendi lin-nifsi lehom b'imħabba, b'għoża, b'ġentilezza, b'fehma, b'konsiderazzjoni. B'kuntrast il-dawk li jkunu fuq xelluk tiegħu, Ġesu jippronunzja sentenza tal-waħx. Itilqu qudiemi. Aħna maħluqin għal Alla u Ġesu ikeċċina mill-preżenza tiegħu meta l-bniedem maħluq biex ikun kuntent u ħieni u mbierek fil-preżenza u f'xirka ħelwa mal-Alla. Tista' tkun għar minn hekk itilqu qudiemi dawk li jkunu warbu lil Alla ikunu riġettati minn Kristu u sforzati jmorru fl-eżilju. Fil-post fejn m'għandekx għalfejn tmur hemmhekk. Il-ħabs il-Bibja sejjaħlu l-infern. Geħena. Fejn hemmhekk ikunu privi għal kollox mill-benefiċċji tat-tjieba divina. Ġesu wkoll isejħilhom misħutin. Morrum qudiemi ja misħutin. Ġesu jippronunzjahom ħatja tal-li kisru l-liġi tal-Alla u allura għad-denji tar-rabja u l-kastik etern tiegħu. Misħutin forsi hija kelma jibsa. Hija jibsa. Imma hija xierqa. Tiddeskrivi lil dawk in-nies illi jaħsbu illi għax jgħixu tajjeb għalfejn Alla m'għandux iddaħħalhom fil-preżenza tiegħu. Mentri fil-Galatin 3 vers 10 Pawlu jgħid illi dawk kollha li huma mill-opri tal-liġi jinsabu taħt saħta. Jekk inti jidhirlek illi ħassalva billi tagħti il-karità, billi tmur żżur in-nies fil-ħabs, qed tagħmel dal-opri tajba biex min għalik se ssalva bihom, bħalma temmen il-Knisja Kattolika Rumana. Tinsab taħt saħta. Dawn imorru fil-kastik etern, jgħidilna Ġesu fl-aħħar sentenza. Dawn imorru fil-kastik etern. Il-ħżiena huma ħatja partikolarment bid-nubiet ta' ommissjoni. Ġesu ma jgħidilhomx għax tiltu, għax għamiltu l-adulterju, għax gdibtu. Huma dnubiet ta' ommissjoni, tindunaw ġifieri mill-qari li qrajna. Min x'mamlux. It-tajjeb li m'għamlux Ġesu jakkużhom bih. Dawna jirrifjutaw milli juru kumpassjoni mad-dixxipli u allura wrew illi ma jimpurtomx minn Ġesu. Nitaraw il-loġika. In-nies li ma jimpurtomx mid-dixxipli ta' Ġesu ifisser li ma jimpurtomx minn Ġesu nnifsu. Għaliex? Għax aħna membri ta' ġismu, ta' laħmu u ta' għadmu x'vera. L-aħwa l-kastik illi Ġesu hawn qiegħed isemmi, il-kastik dawn imur fil-kastik ta' dejjem. Imma ġusti fil-ħajja ta' dejjem. L-istess kelma bil-Grik, aionios, li tfisser għal dejjem. M'hemmx taħseb, m'hemmx tistudja, m'hemmx għafen tiftaħ dizzjonari biex tara xi tfisser. Aionios tfisser għal dejjem. Għażmien ma jispiċċax. Il-kastik fl-infern huwa għall-eternità. Xi ħaġa li Ġwanni jagħmilha ċara fl-Apokalissi fejn naqraw illi kull min jadura d-dbib, ġifieri huwa ikkakmat ma' dis-sistema tad-dinja preżenti u l-Alla ma jitxaf bih.
U wkoll qed jixrob mill-inbit tal-għadab tal-Alla li huwa msawwa bla mħallat fit-tazza tar-rabja tiegħu u se jkun itturmentat bin-nar u l-kubrit fil-preżenza tal-anġli qaddisin u fil-preżenza tal-ħaruf. Ovvjament huwa lingwaġġ metaforiku, mhux litteru. Kubrit huwa lingwaġġ metaforiku illi jispjegalna il-kastik xieraq tan-nies li jkunu sfidaw l-Alla tul ħajjithom. U d-duħan tat-turment tagħhom jitla għal dejjem ta' dejjem. Għal dejjem biżżejjed. Għalfejn Ġwan qal għal dejjem ta' dejjem. Enfasi. Biex ma tmux taħseb li xi darba le. Huwa ħabs li minnu ma toħroġ. U m'għandhomx mistrieħ nar u lejl dawk li jadoraw id-dbib u l-immaġni tiegħu. L-ewwel ħsieb tal-infern inikkitna il għaliex nafu li ħajkun hawn bnedmin bħalna illi flok ma jirtu u jkunu ċittadini ta' Ġerusalemm il-ġdida li qed tinżel mis-sema. L-amara tal-qaddisin tal-Alla se jkunu mixħutin fil-ħabs. Imma jkollna naqblu mal-ġudizzju tal-Alla. Għax il-ġudizzju tal-Alla huwa rett u ġust u tajjeb. Il-Bibja ma taf xejn dwar it-tieni ċans wara l-mewt. Ara ma taħsibx wara l-mewt għandek xi ċans ieħor. Għandek xi opportunità oħra. Huwa maqtuħ għal bnedmin li jmutu darba biss u wara dan isir il-ġudizzju personali tagħhom immedjatament mal-mewt. Ebrej kapitlu 9. M'hemmx taħseb. Omor wieħed ġudizzju personali għalik. U lanqas nistgħu nissupponu illi r-ruħ tal-mitlufa tieħu xi kastik temporanju imbagħad Alla jiżvanixxiha. Ma tibqax teżisti. Le. Aħna l-bnedmin nibqgħu neżistu. Salvat jew mitluf il-bniedem jibqa' jeżisti. Fl-infern in-nies hemmhekk qatt jistqarru l-ġustizzja perfetta tal-Alla. Mhux ħajkun hemm digergir kif mexa miegħi Alla ma għamil sew, le. Ħajkunu jafu illi il-kastik tagħhom huwa ġust u ma biss jaħtu għad-destin tagħhom. Il-Bibja tgħallem xi tip ta' tisfija wara l-mewt. Isserraħx fuq superstizzjonijiet u leġendi u ħrejjef illi daħlu fil-Knisja mill-paganizmu. L-idea ta' purgatorju kienet teżisti qabel ma twieled Ġesu. Sekli qabel ma twieled Ġesu. Ta' tisfija wara l-mewt, ta' purifikazzjoni wara l-mewt. Dik daħlet ma' żmien bil-mod il-mod fis-seklu 5 fi żmien Wistin kienet dieħla mhux ħażin. Ma kienet għadha dieħla. U saret domma tal-fidi kattolika fis-seklu 12. Le, purgatorju ma jeżistix, il-Bibja ma semmiex. Il-Bibja tpoġġi qudiemna infern jew ġenna. Fil-ġudizzju finali Ġesu appuntu se jifred lin-nies xelluk u lemin. Fuq li ma naħa se tkun. Fuq li ma naħa se tkun. Tista' tkun taf. Tista' tkun taf. Tgħidli kif? Mill-lemejjel li qed tagħmel. Għax l-emejjel huma xhieda tal-fidi tiegħek. Tgħidlix għax nemmen titkellimx hekk. Il-evidenza li se jġib Ġesu fil-ġudizzju hija x'għamilt. X'għamilt. Għamilt it-tajjeb. Kemm taf fejn għamiltu mill-fidi tiegħek fi Kristu. Nistgħu nkunu nafu minn issa. Emmen fil-mulej Ġesu Kristu tkun salvat. Pawlu Sila qalu da diskors lil wieħed assis ta' ħabs illi kien wasa biex jagħmel suwiċidju bil-Malti, bis-sejf mislut għax ħarbulu l-ħabsin ħaseb. U fid-disprament tiegħu qalilhom x'għandi nagħmel biex nkun salvat. U qalulu emmen fil-mulej Ġesu Kristu u tkun salvat. M'hemmx biex tinfixel, m'hemmx sagramenti, m'hemmx opri tajba, emmen fil-mulej Ġesu Kristu u tkun salvat.
Danu l-emil Talla għallhom Ġesu lil-Lut. Danu l-emil Talla li intom temnu f'dak li bat u minn hemmhekk jridu nibdew. Li jiena nserraħ il-każ tiegħi, il-futur tiegħi, l-eternità tiegħi fuq Ġesu Kristu. Fuq Ġesu Kristu, il-ħaruf Talla illi jerfa' u jneħħi d-dnub tad-dinja. Tiftakru għal il-Jom Kippur? Iż-żewġ Mowżiet illi huma stampa eċċellenti ta' Ġesu Kristu. Waħda tinqatel, sakrifiċċju għad-dnub, l-oħra terfa' d-dnubiet tal-poplu u toħodhom fid-deżert fa' ma jidrux aktar. Ġesu huwa dak li l-ħaruf Talla li jerfa' u jneħħi id-dnub tad-dinja. Anke tiegħi. Min għandu liben għandu l-ħajja. Min m'għandux liben m'għandux il-ħajja. Ġwan jgħidilna fil-Vanġelu tiegħu il-dawk kollha li rċevewh li laqgħuh bil-fidi, il-dawk li jemmnu f'ismu, tom is-seta jew tom l-awtorità li jsiru u li Talla. Li twildu mhux mill-laħam, laqas mir-rieda tal-bniedem, imma twildu minn Alla. Twildu minn Alla. Is-salvazzjoni tagħna għal darb'oħra nittrejsjawha lura għat-twelid mill-ġdid. L-Ispiritu Santu jaħdem fina. Appena l-Ispiritu Santu jagħmilna ħajjin fi Kristu. Membri ħajjin fi Kristu iva. Imbagħad huwa l-kompitu tagħna walla jsejħilna biex inkunu dixxiepli awtentiċi ta' Ġesu. Dixxiepli awtentiċi. Mhux bħal dawk li meta skandalizzaw ruhom bi kliemu parpru u ma mxewx aktar miegħu, mhux dawk it-tip. Dixxieplu awtentiku. Dixxieplu patentat. Dixxieplu biċ-ċertifikat. X'ċertifikatu ta' opri tajba. Illi inti din issa hija l-modija miftuħa quddiemek. Din hija l-modija. Illi jiena fera ħajja fid-dilja l-vera nagħmel il-frott. Ma jistax ikun mod ieħor. Ħa nikkonkludu bi kwotazzjoni ta' Giovanni Grisostmu semmejnieh tal-aħħar. Predikatur f'Kostantinopli fis-seklu 5. Darba għalek kara. Kieku taf bliema ħeffa rabatek u ħbiebek jinsew wara mewtek. Ma tkomplix tipprova toġob in-nies. Imma tmira biex toġob bis-Alla. Tamżab vera. Jien nistqar. Il-missier u l-ommi kont imħobbhom b'imħabba tal-ġen. Illum jgħaddu anke ġimgħa minn ma niftakar fihom. Laqqas ħsieb tagħhom. Il-mejtin ninsewha. Ftit huma dawk li nibqgħu nitkellmu dwarhom, Shakespeare, vera, l-Apostlu Pawlu, fanna fih Napoleon. Ftit huma dawk li isimhom huwa fil-kotba tal-istorja. Il-mejtin jintasew. Allura għalfejn qed tipprova toġob lin-nies ta' madwarek, jew anke lill-leżis tiegħek. Meta Ġesu qalilna li jekk wieħed ma jogħbodx il-missiju l-ommu u l-ħutu u l-rabatu, mhux denju li jkun dixxieplu tiegħi. Darba John Bunyan meta kien meddet li jixtħuh il-ħabs għax kien jippriedka mingħajr ma kellu liċenzja dak iż-żmien, seklu 17, fl-Ingilterra, perjodu ta' taqlib kbir. U l-imħallef qallu lest li ma tibqax tippriedka biex neħlisilek mill-ħabs. Qallu jekk inti teħlisni illum stess ħammur nerġa' nippriedka. Imbagħad l-imħallef ħaseb illi ħajmisslu l-ferita. Qallu u x'ħajsi minn uliedek leżis? Ma tħobbhomx il-uliedek qallu. John Bunyan qallu l-uliedi nħobbhom u nħobbhom mħabba tal-ġen. Imma l-imħabba li għandi lejn Ġesu Kristu, l-imħabba li uliedi hija qisha mibeda. Kieku taf li meħeffa rabatek u ħbiebek jinsew wara mewtek, ma tkomplix tipprova toġob in-nies. Ma tmira biex toġob bis-Alla. Amen.